Robert Abela u l-kabinet tiegħu jidhru li se jkomplu jiddefendu lil Rozjan Kutajjar tant li l-Prim Ministru għażel li attakka lil midja li żvelat il-każ minflok ma jieħu passi fil-konfront tas-Segretarju Parlamentari. Mis-soursi mit-Times of Malta fuq it-Tarex ta' Kastilja, Abela interpreta l-ħidma tal-ġurnalist tal-Gazzetta bħala mod kif skontu jipprova jimmina l-inkjesta pubblika fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Dan meta kien l-gvern tiegħu li tafgħu dubji fuq it-terminu ta' żmien ta' din l-istess inkjesta. Verità hija li jien ma se nippermetti lil ħadd li jimmina l-inkjesta pubblika. L-appell tiegħi inkluż lilek ma min taħdem inti huwa biex ma tibqgħux tixħdu attakki fuq l-inkjesta pubblika u timminawha. Fl-istess waqt mistoqsi jekk fil-prinċipju jaċċettax li membru tal-kabinet jirċievi ħlasijiet bħal dawn. Il-Prim Ministru baqa' jiddefendi lil Rozjan Kutajjar billi qal li ċaħdet kif ukoll li l-flus ma natawx minant Jorgen Fenek iżda minant il-bejjieħ. Jirreferi għal żmien fejn ma kienx segretarja parlamentari u t-tielet punt li qed milli fimt jien il-bieraħ kienet li l-flus ġie allegat li rċeviethom minant Kamilleri mhux minant Jorgen Fenek. Jidher li d-diviża ta' Abela l Kutajjar li qed jirreċiprokala l-appoġġ li tagħtu fil-ġlieda leadership f'Jannar li għadda issa ġie impost ukoll fuq il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari kollha. Tantu hekk li l-futur politiku ta' Rozjan Kutajjar mhux meqjus ta' importanza biex ikun diskuss fil-laqgħa li jmiss tal-Kabinett. Dan wara l-konferma wkoll mill-Ministru Michael Farrugia meta mistoqsi minn Net News dwar jekk il-possibilità ta' riżenja ta' Kutajjar u se tkun diskussa. Ħadd iddiskutu jekk se tirriżenja Rozjan Kutajjar minn membru tal-Kabinett. Naħseb għandna ħafna affarijiet interessanti u importanti għal pajjiżna biex jimxi l-qudiem. Dan kollu qed iseħħ wara li l-ħaġġ żvelat li Rozjan Kutajjar u persuna qrib tagħha allegatament irċivew madwar 100,000 euro bħala senserija f'dil biex tinbih proprjetà fl-Imdina. Dil li fih kien involut in-negozjant Jorgen Fenek, sit il-kumpanija 17 Black u l-akkużat bl-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Minnaħa tagħha, Rozjan Kutajjar qed tiġġieled b'mod legali it-talba għal refund li qed issir mill-bejjieħ ta' din il-proprjetà. Mistoqsi jekk il-Kabinett jarax dawn l-iżviluppi bħala serji, il-Ministru Farrugia staħba wara l-istituzzjonijiet. Dak li ħareġ il-bieraħ dwar Rozjan Kutajjar mhux importanti. Hemm l-istituzzjonijiet fil-fatt sar rapport li wieħed mill-istituzzjoni ħallu l-istituzzjoni tisejħ. Dan fil-waqt li konferma li hu personalment m'għandux pożizzjoni ċara dwar dak żvelat, ħlif li ma jeskludix li r-rapport seta' kien finta. M'għandekx pożizzjoni dwar hekk. Le, pożizzjoni tiegħha ċara. Il-gvern miexi hemm istituzzjonijiet, hemm sar rapport. Jiena hemm ndorri jkun hemm ħafna rapporti fil-ġurnali. U meta tarbilhom kien hemm anke rapporti fuqi. Meta tarbilhom issib dik l-istorja kienet waħda finta. Il-proprjetà fl-Imdina li minna Rozjan Kutajjar allegatament ħadet 50,000 euro fi flus kontanti f'senserija kienet se tinxtara minn Jorgen Fenek għal aktar minn 3 miljun euro. Iżda wara li l-ftehim waqa' il-bejjieħ qed jakkuża lis-Segretarju Parlamentari li ma tatux il-flus lura. Minnaħa tiegħu fi sqarrija, il-Partit Nazzjonalista nnota kemm il-Prim Ministru qed juri li hu dajjef għax wara aktar minn 24 siegħa għadu ma keċċiex lil Rozjan Kutajjar minn Segretarju Parlamentari. Fi sqarrija iffirmata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni Kerel Aquilina, il-Partit Nazzjonalista qal li l-involviment ta' Rozjan Kutajjar f'negozju multimiljonarju fl-interess ta' persuna li kien diġà magħruf li hu involut f'reati serji ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus juri kemm bħala politiku Kutajjar għandha nuqqas gravi ta' sens ta' ġudizzju, kif ukoll li għalija il-flus u l-biberija ma' nies bħal Jorgen Fenek jagħtuha dritt li taġixxi bla ebda mistħija u b'impunità sħiħa. Iżda dan kollu huwa aċċettabbli għal Prim Ministru Robert Abela li baqa' sissa ma lissen lanqas kelma waħda ta' kundanna għall aġir tal-membru fil-Kabinett tiegħu temmet tgħid l-istqarrija.